A Party in Dispersion hija l-mod kif l-editorjal ta' The Malta Independent ta' tlieta qed tiddeskrivi l-qagħda prekarja li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista li bħalissa suppost qed jippridka politika ta' għaqda biex ifakkar l-54 anniversarju minn meta gżiritna saret indipendenti. L-editorjal jinnota kif sal-ħadd li għadda stess għalkemm xi partitarji nazzjonalisti marru fuq il-fosos biex isegwu l-attivitajiet tal-indipendenza kien hemm iktar persuni quddiem il-qorti ifakru l-memorja tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Dawn il-persuni ħafna jassoċjawha mal-Partit Nazzjonalista għal raġunijiet ovvji. Iżda interessanti wieħed jinnota li l-ikbar applaws minn dawn in-nies tfaċċa kull darba li xi ħadd tkellem kontra l-Partit Nazzjonalista. L-editorjal jgħid li dan huwa l-istat li n-New Way ta' Adrian Delija ġab lill-Partit Nazzjonalista fih. Partit maqsum mal-4 tirjiet ta' pajjiżna A Party in Dispersion. Fl-istess waqt sqar li ħafna għadhom jiddubitaw jekk għadux jeżisti l-Partit Nazzjonalista. L-editorjal tal-Independent analizza l-attitudni ta' Delija u nnota kif il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ilu ma jiltaqa' mindu tlestiet l-inkjesta Egrant u ħareġ ċar li din ma kienet xejn għajr l-ikbar gidba politika fl-istorja ta' pajjiżna. Adrian Delija ilu ma jiltaqa' mal-predeċessur tiegħu Simon Busuttil xhur sħaħ u diversi deputati nazzjonalisti qed jilmentaw mal-medja dwar it-tmexxija tal-partit. Dan kollu għaliex il-kap tal-oppożizzjoni mu qed jagħmel xejn biex jipprova jgħaqad lill-partit. Jgħid li Delija moħħu biss biex jinnota x'għamel jew aħjar x'mamilx fis-sena li ilu kap nazzjonalista fil-waqt li l-istħarriġ tal-fema pubblika għall-Partit Nazzjonalista dejjem qed imorru għall-agħar. Adrian Delija jidher li qed jagħmel minn kollox biex jevita li jaffaċċja lil dawk li qed jilmentaw. Il-ġurnal li s-soltu tant jappoġġja l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li Delija mhux xejn għajr eku tal-famuża Ejja Umana li kien jippridka Borċ Olivier qabel l-elezzjoni tal-1976. Dan kollu għaliex it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tidher kuntenta ferm b'partit maqsum f'azzjonijiet li kuljum jimpikaw fuq xi ħaġa ġdida.